Iddisinjat għall-istudenti b'diżabilità intellettwali, il-programm Pathway Program to Independent Living offrut mill-MCAST qed ikompli jgħin lil dawn l-istudenti biex jingħataw ħiliet u jkunu kapaċi jgħixu b'mod indipendenti filwaqt li jiffaċilitaw is-sejbien ta' xogħol dinjituż. Għalkemm ilu fis-seħħ għal dawn l-aħħar 10 snin, kif tistqarmana Martes Matusiek, deputat direttur tal-programm, it-titjib fl-ekonomija tal-pajjiż wassal sabiex dan il-programm jiġi mtejjeb u adattat għal bżonnijiet tal-lum. Il-kors ta' sentejn iwassal sabiex studenti jkomplu jtalmu l-lingwi, il-kompjuter u l-matematika. Permezz ta' attivitajiet ekstrakurrikulari u tagħlim ta' xjenza, dawn l-istudenti jingħataw għajnuna sabiex jimmassimizzaw il-potenzjal tagħhom iżda mhux biss. Il-programm joffri t-tagħlim bażiku kif ukoll taħriġ fis-settur tal-ospitalità, xogħol relatat mal-uffiċċju u ħiliet oħra relatati mas-servizzi li se jkunu qed joffru. F'dak li għandu x'jaqsam ma' vokazzjonal, strand tal-hospitality. It-tieni strand vokazzjonali li aħna noffru hija dik ta' office skills. Allura bħalma jindika l-isem stess, tipikament dak l-istudent ikun qiegħed jaħdem ġa uffiċċju jew inkella ġa librerija pubblika, eċetera. U t-tielet strand hija ta' production and retail. Kif jintemm il-kors, l-istudenti jistgħu jipprogressaw għal korsijiet oħra ġol MCAST jew anke għat-tielet sena tal-programm fejn l-istudenti jaħdmu fuq bażi ta' apprentistat ma' diversi kumpaniji li huma msieħba f'dan il-programm. Kollaborazzjoni mal-Gvern, Jobs Plus u Malino Spiteri Foundation waslet sabiex kif jintemm il-kors dawn l-istudenti ikunu jistgħu jipprogressaw fid-dinja tax-xogħol. Taw jipprogressaw direttament ġol MCAST għal korsijiet oħra kompli fil-linja akademika. Apparti minn hekk għandna relazzjoni tajba ma' Lino Spiteri Foundation li hija partner organization ġol Jobs Plus biex jekk student ikun wasal għal ħajja tax-xogħol, allura jiġi gwidat biex jersa lej Jobs Plus jirreġistra ruħu ma' Lino Spiteri Foundation u minn hemm jinstablu xogħol dinjituż li huwa tajjeb għalih.